tistgħu tingħaqdu magħna hemm numru limitati li jridu jibbukjaw u japplikaw għall-uża tan mad-dan u san fejn ħajkun hemm Matteo Sushi trainers oħra fejn nagħmlu sessjoni ta' training għal min jixtieq biex jara daqsxejn xejn del-biċċa xogħol tkun tħossu kaħjar. Biex jibdew il-proġett. Hija kompletament b'xejn, ma tidux tħallsu tajjeb kemm għal iktar informazzjoni qed fuq il-Facebook tagħna u hemm l-informazzjoni kollha. Hemm xi manka xi ħaġa intom Tajjeb. U kien hemm iżażini għalli wara jkollna t-timpana. Le, żgur. Hemm restorant viċin, ma dak fidejkom. Isma' ħanibdew b'affarijiet il-pożittivi minn qabel il-mistoqsija. Dil-ġimgħa rajtna nittrenjaw. Eżatt. Qatt jagħmel kemm Ġejt nosserva. Qatt jiekol waqt nittrenjaw. X'taħseb? Tajjeb, jiena nara ċertu grinta fikom, ċertu taħbit, li dak huwa tajjeb. Issa inti mhux kemm tirsisti li jgħod biss, imma kif tirsisti. Ġifieri għada għalhekk anke ħankunu iktar minn żewġ trainers, għax peress li kull min ġej ħajkun beginner, importanti dak li ħanamluh sew. Mhux ġast nafu x'se nagħmlu, ma kif nagħmluh. Huwa importanti. Ħanibda nbombardjak mistoqsijiet li għandhom x'jaqsmu ma' training tajjeb. Mela, ngħidu li konvinċejt ruħi ġejt tal-ewwel darba u kollox. Ovvjament, meta għax kważi meta tara lil ħadd ieħor qed jagħmel training tgħid immorra li mhux se nagħmel dawk l-affarijiet, imma magħna hemm nies li għandhom il fuq minn 60 sena, minn hawn semmulhom għax dejjem mitgħu magħhom u jagħmlu l-istess kważi mossi. Imma ovvjament intom ma tibdewx mill-ewwel. Dik waħda. U apparti minn hekk ma nafx tiġrilkomx, jiena sallu ma ta' tiġridi di. Illi ġieli ngħid kemm m'għandix aptit immur nagħmel training. Għaliex, għax inti qisek tinsa dak il-ħin kif tibda tħossok, u speċjalment kif tħossok wara. Jiġifieri qisek jekk għal-mod tal-kelma tkun qed tara t-television, tgħid wara hemm kemm qiegħed komdu, x'inqum minnaw. Imma malli mbagħad tqum u tmur, wara ħadħoss dak iċ-ċertu qisek tgħid sodisfazzjon kemm tnaqqas mill-luġieħ. Ħafna nies jgħidu li nidħolaw pereżempju b'dari uġani. Tgħidx kemm imbagħad noħroġ aħjar. Iwa l-għada u l-pitada jkun tuħta laħam. Tuħta laħam. Il-train jgħid ħafna nies, tajjeb. Għaw min jaqta' qalbu nħabba tuħta laħam. Mhux daqshekk tipika. Iktar normalment in-nies imbagħad jaqtaw qalbhom jekk ma jkunux qed jaraw riżultati. U ħasasik oħra. Dik importanti. U għaw min iħobbu tuħta laħam, iħobb dak il-feeling. Għax sinjal li ħdim. Għada pitada jibqalek dak il-tuħta laħam jom bat isek ġismek. Mhux ħajitlaq kompletament għas sempliċi raġuni li suppost nibqgħu dejjem aħna nżidu ċertu intensità. Mela inti qiegħed year 4, titgħamel eżamiet tal-year 4 mhux tal-year 3. L-istess kunċett, allura inti jekk sallum kont qed tuża 2 kilos, tibda tuża 3 kilos għax jekk tibqa' dejjem bit-2. U mhux il-weight base, għax il-ġemma eżempju wieħed minn trainers jekk għallimni illi jekk għall-argument kellna nagħmlu exercise, jekk ma tniżlux tisfel imma twaqfu saw, bl-istess weight u tkun qed tagħmel isek 4 darbit iktar. Anke jiena bil-crunches u tiela kont għaddej. Ġifieri anke għalhekk huwa importanti li kif il-moviment ħajinbidel dejjem ukoll, ġifieri dik xi ħaġa. Issa nista' naqleb mara suġġett għax kelli xi ħaġa x'insaqsik u anke għalik mela s-siefer tajjeb sewwa. Mela tkun ħadd riżultati tkun kuntent. U ħafna nies jibdew aħna sifirna l-ġimgħa. Tiġi lura u ssib dak iż-żewġ kilo żejda. Dak kollox jaħam. Le, normalment anzi jkun il-maġġoranza, ilma minn fejn jiġi. Għax ikun ikel li mhux imdorri bih den. Jew inkella jkun ikel illi inti tantilek ma tieħdu, illi kważi ġismek ħadu bħala qata, ħadu bħala foreign body. Għax tant kilt imbarazz li mhux tas-soltu, illi da tgħid li allura kollu ilma. Illi jagħmel qisu protezzjoni. Ġieli pereżempju inti jkollok xi infection, tajjeb, u tħossok iktar bloated, jew tieħu xi ħaġa ma taqbilx miegħek u tħossok isek għandek xi żaqbirra. Dak ikun sintomu ta' ikel li ma tantx jaqbel miegħek. Alright? Allura ma tekx taqba qalbek u għandi tarġa tmur lura. Anzi timpika iktar, tajtina ħalli dik l-ilma nneħħiha u apparti minn hekk nirsisti biex mhux tal-li neġa niġi fejn kont imma niġi ħafna ħjar milli kont. Dik importanti. Tajjeb, issa biex naslu hemm, ġieli jien noqgħod nitkellem fuq x'l-aħjar li nagħmlu. Rari u tortija skużawni nitkellem fuq mhux suppost nagħmlu. In-not to do list. In-not to do list. Mela, da xi jaħbad. Mela ħafna nies jgħidu suppost nagħmel hekk u hekk. Ma jgħidux x'mhux suppost nagħmel. Mela, ħanġibu eżempju b'xi ħadd li pereżempju qed jipprova joħroġ mill-vizzju tal-alkoħol. All right. Illi dan mit-tnejn sal-ġimgħa. Tajjeb, għandu min jgħinu qed jgħidulu għal-mod tal-kelma isma' mela ħi alkoħol barra mid-dar, kollox tajjeb, ħanarmu kollox, mhux nżommu xejn, meta ħanoħorġu mhux ħammorru ġo bars, ħammorru flimkien ġo restaurants. Imma mbagħad dan issibtu l-ħadd jkun waħdu. Issibtu l-ħadd m'għandux regoli. Mela hu jgħid issibtu l-ħadd isu free. Ma ħadd għamilha l-ġimgħa sħiħa. Mela ħammur u mmur nixrob. U tgħiduli x'ħajjiġri. Li ħajjiġri huwa li dar bniedem qed tgħinu bl-ebda mod hekk għax inti hemm issibtu l-ħadd qishom free.
tajdu li xandu xaqsam ukoll mal-fett lozzan. L-istess ħaġa, eżatt, fil-ma sens. Illek inti tajt isma' jien għandi 4 tikliet fil-ġurnata li suppost noħodhom ħadhom. Imma mbagħad what's next? Jiena qiegħed qudiem il-television u għandi l-ġuħ. Nista' niekol? Le, xiex. Jekk inti tagħmel regoli tajt isma' pereżempju wara d-disa jiena mhux se niekol. Mhux għax wara d-disa li kell ħajsirlek xi ħamta. Kif hawn min jibża? Imma għax inti tkun strett miegħek innifsek tajt isma' fid-disa l-kċina magħluqa. Għax jekk ma tagħmilx hekk inti ħatajtek għandi abtit immur, jekk le. U x'inhu ċans? Il-kumdita ħatajdlek isma' hi, jiena għandi dik ir-rokna vojta, ħammur għaliha. U xi jmur tajjeb ma' television. Mhux innaqqar naqra. Inti ġieli tajda, mhux ġuħ, il-verità mhux ġuħ. Inti għalla ftit. Ġieli ma nafx ġieli xieġrilkom, tara eżempju xi ħadd ikol il-pizza fuq il-television. U jsu titħajja tajt. Pizza. Le, manka letteralment tara filmu tarom jiklu pizza. Għax tassoċja. Jekk inti tagħmel regola tgħid jiena minix ħanikol wara d-disa. Ma tikol għal-għada forsi. Kemm kemm ħatejn. Normalment l-għada. Tajjeb taf sit tajjeb ukoll. Iżżon xaġa maqtuha fil-friġġ. Bat Il-Departiment tas-Saħħa was probabbli vera japprezza. Per eżempju, oħra li nħobb ngħid lin-nies għamluha fin-not to do hija li jiena mhux se mmur id-dar qabel ma mmur it-training. Għax kemm mifax nidħol id-dar. Inħoss dik il-kumdita forsi mbagħad illum bħal ġimgħa ngħid għall-irwieħ striħajt. Nitba' fuq is-sofan. Ewwejja mbagħad immur fil-5, ewwejja mbagħad immur fis-7, isiru 8 u iktar ma ddum bil-qiegħda inqas tiċċaqla. Mela qajt isma' jien għandi ħwejjeġ miegħi fil-karozza. Ħalli għandi x'għandi qadijiet batt u mor ta' training. Anka tħassallek xi ħaġa tgħid ħammur. Ejja, vera. U xi ħaġa oħra not to do. Illi kemm jista' jkun meta tasal id-dar irid ikollok l-ikla lesta. Bravo. Jiena ħajlek. Jiena eżempju trejner morant il-kunjata. U taf kif iswem proċess kif taħdem biċċa. Tasal li kollok il-mejda mimlija ġobniet u hekk. Allura trid ngħidilha li koll l-ewwel ħaġa u mbagħad it-tentazzjoni li tnaqqal il-ġobon tonqos. Mela ħażidlek oħra lilek. Fin-not to do tikolx għand il-kunjata. Tikolx qabel ma tixrob, tgħidli x'inti tajt. Nikolx qabel ma nixrob. Mela, jekk pereżempju tara mejda inti mifruxa kollha snacks u affarijiet, l-ewwel ibda b'żewġ tazzi jew tlieta ilma. Taf għalfejn? Għax dak ħajrebħek qisu madwar 20 minuta 25 illi fiha żaqqek qiegħda mimlija. Mela inti mhux għandek dik il-kilba biex nimla saqqi malajr għax għandi ġuħqas qed nara. Kif ħanfehmu biex jażel ilma flok jażel. U inti għandek oħra, tibda tiekol u ma tidrax li ġbajt għax jgħaddi 20 minuta. Biex jasal il-messaġġ. Pereżempju oħra vera tajba. Huwa jrid iħażejna din. Parir ieħor illi jekk joffrulkom jgħidulkom nagħmellek kafè. Saqsuhom għal-famuż dikaf, kemm il-darba semmejnieh. Dal-dikaf maqtuħ kemm jaqta' ġuħ. Magħruf kemm jaqta' ġuħ. Imma il-kafè jew id-dikef? Id-dikef iktar mill-kafeina. Di vera interessanti. Id-dikef minnu nnifsu aħjar mill-kafè normali. Id-dikef aħna li nħobbu l-kafè narawh. U toqgħodx tinkwieta, anke l-kafè ta' jgħinek is-sottoqba. Issa mhux qed ngħidu hekk biex aħna nidraw kull meta għandi l-ġuħna u l-kafè ta'. Ngħidu dik waħda. Insomma, dikef le. U apparti ma tikolx biżejjed. Ġifieri inti forsi anke tafu għandek bżonn. Immaġina karozza ta' tlielaq. Dik l-iktar tip ta' karozza li tieħu petrol. Ironikament, ġifieri għandek bżonn tija iktar petrol biex iktar tiġi iktar tkun tajba. Michael Phelps huwa champion magħruf tal-swimming. Da jikol mal-5,000 kalorija kuljum. Kemm nixtieq. Jaħraqhom. Dik hija kollha. Ġifieri taħseb insir bħal Michael Phelps. Jekk titrenja daqs Michael Phelps għandek bżonn tiekol daqs Michael Phelps. Imma di għalfejn qed ngħidilkom hekk. Di qed ngħidilkom hekk għax iktar ma titrenja. Kieku kif inqum nagħmel 2000 kalorija kif inqum tumbom. Reġgħet tmur tolqot imbagħad. Bom hekk. Ma tkun mimli. Ma jaqbilx. Iġifieri mhux kwistjoni tal-qas ma niklu tal-aħjar, għandna bżonn niklu ċertu ammont u importanti. Għadxa ġoħra l-ewwel li ċertu ferħ żejjed femili. Mela, ara. Aħna champions biex nikritikaw lil nfusna. Jiena pereżempju l-ewwel wieħed kont ngħid ejja grasso aħdemna iktar ejja ċaqlana iktar ħala ħilsu baba. Però mbagħad insubuha vera diffiċli biex infaħru lil nfusna. U sabu u din meta tallimta vera kienet xi ħaġa is-super xi l-kelma sorprendietni hemmi waslet. Illi pereżempju jekk inti imdori tinsal ilma warajk. L-ewwel darba li ħadd ilma miegħek training, literalment ifraħ miegħek innifsek għid prosit, ġibtu l-lum, u għalfejn. U jiddaj tal-kaxxa, Għalek l-ilma, taraw kol, inti dejjem hemm dljal. Ejwa, għaraf l-argument. Ma veru, Għatik eżempju ieħor. Għatik eżempju ieħor. Mela, l-ewwel darba li pereżempju wasalt 10 minuti qabel. Ħafna nies jaslu pereżempju għat-training.
u jasru stressjati. Allura isek inti sama tikkalma u tidħol fija tieħu l-ħin. Għajt il-laħwa llum hija taw 10 minuti qabel. Ifraħ miegħek innifsek, taf għalfejn? Għax normalment, apparti li ħadħossok sew, isek inti qed tiwwajerja kif użajt tajjeb inti l-kelma, Daniel. Illi dak il-proċess. Mux li użajta tajbez tal-Malti. Imma dak il-proċess tibqa' tagħmlu għax aħna bħal klieb. Jekk pereżempju tara ħajnaqqar x'imkien jew jikdem x'imkien tgħidlu, no, stay, tajjeb. U qisu ħajħu l-messaġġ li rabja miegħi. Ikba tgħidlu good boy, doggy, u ħajħu l-messaġġ illi bravu. Aħna l-istess. Mela meta inti tkun ħanin miegħek innifsek u meta tfaħħar lilek innifsek, mhux fejn tagħmel gazzetta ta' internament tgħid wasalt illum, prosit. Dik ħatejnek biex dawk l-affarijiet tibqa' tagħmilhom over and over. Mattejos, grazzi aħna rawk għada, flasha ta' filgħodu fejn Tiġux bil-jeans. Le. Nfakrukom l-attività hija b'xej biex ammont ta' nies minnkom illi japplikaw għad baqa' ċans ukoll jekk tidħlu fuq il-Facebook page ta' dan u sana mid-dettalji kollha. Nkun nistgħu nitrenjaw flimkien u neħdu sija gost. Jistgħu jinħasslu wara wkoll. U nistgħu neħdu gost ukoll flimkien. Tajjeb, dismajtek tgħid jħasslu. Ja, se nħobb noqkwit waħdi fix-xawar, għaliex ħoffrejt l-għol ħiġi. Bat ngħidlek hemm posti ieħor. Hekk jiġu d-Dejv u hekk tara. Mattejos, grazzi ħafna u aħna ħansaqsu lilkom Xilmarelli! Ekku, għanna waħda ġdida, jew le? Le, għanna plantika, konna qrobna, mux ħanfakru imma, konna qrobna. Konna qrobna. Ma t-djek t-tista. Ejna naraw il-ritrat ta' Xilmarelli sakemm il-grasso joħroġ minn ġo l-studio ta' għana unek. Jissulu pen, għalix ma naħħax. Nerġa' nfakkarkom barra l-użetan mad-dan u sanu kol iktar tard da xar li ġej fl-20 ta' Mejju ħammurru ċiklata. Għallum xar. Għallum xar. Mela, Xilmarelli una xil ċiklata, xkien ma femxina. Tawra bil-rota. Tawra bil-rota. Biex nintaqaw da xejn flimkien, mandis li jisegwu l-inna u koll.